Paċi maħkom eżistijaj, b'rifqa nitolbu talba fl-imkien l-Ispiritu Santu li jkompli jagħtina dawlu l-qawwa tiegħu f'dil kelma li qegħdin nisimgħu. Nistgħu nitolbu fl-imkien it-talba tal-Veni Creator fejn nitolbu l-mulejjatina l-Ispiritu tiegħu mill-qalb. Ħalli ta' kollox ejja, o Spiritu żur lir-ruħna, bil-grazzja tiegħek fawwar il-qlub maħluqa minnek. Int difensur u faraġġ id-don ta' Alla l-oli, għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Intur il-qawwa t'Alla bis-seba' doni tiegħek. Int mill-missier imwiet biex tagħti l-kliem lil fomna. Mexxina fid-dawl tiegħek, bimħabtek imla qalbna, bil-qawwa tiegħek wettaq il-ġisem dajjef tagħna. Biet minn fostna l-għadu, fis-sliem għal dejjem żomna, jekk int qudiemna timxi neħilsu minn kull deni. Kun fina u bid-don tiegħek narfu l-missier u l-iben u nemnu b'fidi s-sieħa li jent l-Ispiritu tagħhom. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. San Franġisku San Giuseppe itolbu għalina. Tajf isistiedi namlu mixja biċċa fil-Ġeriko tagħna kif smajna fl-ewwel omelija ma' dan l-raġel li kien ama li kien jara li jama u l-mulej fejqu, u qed nagħmlu l-mixja miegħu ma' dan Bartilmew f'Ġeriko, kull darba nieħdu aspett partikolari u naraw xi jfisser għalina fil-mixja tagħna ta' Nsara u Nsara miż-żewġin fil-ħajja tal-lum. Għalhekk ħanerġu naqraw is-silta llum ukoll u nieħdu aspett ieħor minnha u neħtlu daqsxejn fil-fond tiegħu. U waslu Ġeriko. U ħireġ minn Ġeriko flimkien ma' d-dixxipli tiegħu u ma' kottra kbira ta' nies kien hemm wieħed tal-lab qama jismu Bartilmew Bintimew bil-qiegħda mal-ġenb ta' triq. Dan meta sema li kien Ġesu ta' Nażaret, hawnhekk fejn waqafna l-bieraħ, qabad jgħajjat u jgħid: Ġesu bin David, ikollok ħnina minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħidu miegħu biex jiskot, imma hu aktar beda jgħajjat: bin David, ikollok ħnina minni. Ġesu waqaf u qal: sejħulu. Huma sejħu l-lama u qalulu: għamel il-qalb, qiegħed isejjaħlek. Dak tajjar il-mantar minn fuqu, qabeż fuq riġlejh u mardejn Ġesu. U Ġesu kelmu u qallu: xi tridni nagħmillek? Li nerġa' nara Rabbuni. U jiġbu lama: mur, qallu Ġesu, il-fidi tiegħek fejqetek. Minnu fih reġa' beda jara u baqa' mixi warajh fit-triq. Rajna diġà eżistej il-kundizzjoni ta' Bartilmew li kien jara tilef id-dawl mal-ġenb ta' triq. Rajna eżistej illi dan jixtieq jakkwista dak li kellu, rajna da xi jfisser ħajja miż-żewġa. Fit-tieni jum rajna illi dan jokrob lil Ġesu u Ġesu ta' Nażaret. U rajna kif dan Ġesu meta ta' jidħol fil-ħajja tagħna għandu pjan għalina. U l-bieraħ rajna xi ftit il-pjan ta' Kristu x'inhu għall-ħajja miż-żewġa minkejja li huwa pjan ferut xi drabi fil-ħajja tagħna. Illum ħanaraw daqsxejn dwar il-link, il-connection li hemm bejn dar-raġel Bartilmew fil-ġenb ta' triq tal-lab qama u Ġesu. Bejn daw iż-żewġ realtajiet, bejn ir-realtà tagħna u r-realtà ta' Alla x'jikkonnektjana bejnietna. Darba minnhom kontijiet l-Italja eżistijaj u kontijiet ma' grupp żgħar ta' żgħażagħ qegħdin nagħmlu pellegrinaġġ u kienu qegħdin isuqu huma. U konna bġiex karozzi u jiena ftemt magħhom li nieħu l-GPS tiegħi u huma ftehmu magħhom jieħdu l-GPS tagħhom nipprogrammawhom biex joħduna minn Ruma l-Assisi u nitilqu bil-GPS.
Meta morna biex niftħu l-GPS u nqabduh mal-karozza, il-GPS tiegħi, skoprejt li ġibt il-GPS u ma ġibx il-wajer. U allura kelli l-battri fil-karozza kienet taħdem. Il-GPS kien jaħdem, imma l-wajer biex tuħu l-enerġija mill-battri tal-karozza għal-GPS ma kienx jetem. Inut li kien hemm il-battri, inut li kien hemm il-GPS, inut li kien karozza, kienna kollox. Ma l-iktar ħaġa importanti kien biċċa wajer. U dak kienna bżonn biex naslu, SSTA. U propju l-lum ħanaraw f'din is-silta dan il-wajer x'inhu l-iktar ħaġa importanti. Dan il-wajer huwa xi konnettja il-Bartilmew ma' Kristu. Bista kollok kollox, il-mulejna f'xi jrid perfettament. Issa ddeċidejt li nerġa' nibda nara, imma daw kif se jkonnettjaw bejniethom x'inhu dal-wajer. Fil-każ ta' Bartilmew il-wajer kien it-talb. SSTA. Li beda jokrob darba u darbtejn Ġesu jkollok nina minni. U allura l-lum li xtiq li nirriflettu ftit bejnietna fl-imkien dwar it-talb fil-ħajja tagħna, SSTA, li għalina l-insara bħalma l-bira ħedtilkom isma' min jiżżewweġ biss biċ-ċivil, l-imħabba tiegħu dak iż-żwieġ nieħdu ħsiebu. Ma milx għażla li l-imħabba tiegħu tkun sinjal ta' Ġesu. U aħna li qegħdin hawnhekk fil-Knisja, qegħdin hawnhekk SSTA għax hekk għażilna l-Kristu rridu dil-connection miegħu. Jekk irridu jidħol f'ħajjitna, il-passaġġ huwa t-talb. U t-talb li nixtieq nibda bih, nixtieq jekk inlaħqu, naqsam magħkom 5 forum ta' talb differenti li n-nisrani għandu jkollu. Kull wieħed waħda minna, saċerdoti, miż-żewġin, singles, għaddejjin xi għaddejjin fil-ħajja tagħna. Hemm 5 forum ta' talb li l-insara għandu jkollna f'ħajjitna. L-ewwel waħda li għalija l-iktar aspett ta' talb importanti għalija personali fil-ħajja spiritwali tiegħi huwa t-talb ta' smigħ. It-talb ta' smigħ. It-talb li tisma' l-leħen ta' Ġesu f'ħajtek. Għaliex it-talb SSTA mhuwiex affarijiet li ngħidu, it-talb u relazzjoni. Inti tista' tkun qed f'relazzjoni ma' martek u ma' żewġek u qatt ma tisma' x'għandhom xejdulek. Tista' tkun f'relazzjoni ma' wliedek u qatt ma jisimgħuk u qatt ma tismagħhom. Meta qiegħed f'relazzjoni ma' xi ħadd l-iktar ħaġa frustranti li jista' jkollok u li ma jisimekx. Ismani, x'kuntant ittolli leħnek biex jisimek. Għaliex trid min jisimek. Relazzjoni hija bbażata fuq is-smigħ. U aħna Alla it-talb equals relazzjoni. Insew ħafna affarijiet oħrajn. It-talb huwa relazzjoni. U bħal kull relazzjoni tittuħ ħsieba. U bħal kull relazzjoni tittisma' SSTA. U nixtieqkom tifhmu l-importanza ta' smigħ kemm fuq livell uman ta' bnedmin u anke fuq livell spiritwali. Għaliex aħna ma nistax tifret l-uman mill-ispiritwal. Aħna persuna, aħna l-istess waħda. Jina l-istess persuna. Jekk fil-ħodu qomt irrabjat u ġejt il-Knisja bir-rabja ġejt, mhux xħalt mill-bib ħan niswiċċja f'daqqa waħda. Aħna l-istess nies. Għallek minna. U nixtieqkom tifhmu l-importanza ta' smigħ. Imxu ftit miegħi. Aħna bħala bnedmin niffunzjonaw hekk. Skont ma tisma' taħseb. Skont ma taħseb tħoss u skont ma tħoss tagħmel. Erġgħu ħtlu fiha din u pruvaw ifhmuha. Skont ma tisma' taħseb. Skont ma taħseb tħoss u skont ma tħoss tagħmel, taġixxi. Kollox jibda mismigħ. Mismigħ jibda kollox. Xi drabi anke aħna nippruvaw nibdlu lil nfusna. Imma dak tfisser nibdel kif inġib ruħi. Ma jibdiex minn kif iġġib ruħek. Dik l-aħħar ħaġa li titbiddel fil-ħajja kif iġġib ruħek. Jekk irridu bidla umana u spiritwali kien ma' Alla fit-talb kif ukoll fir-relazzjonijiet ta' bejnietna, l-ewwel ma rridu nagħmlu huwa li nisimgħu. L-ewwel ħaġa li tilkom anke l-biraħ bejnietkom fl-imħabba ta' bejnietkom huwa l-kliem. U llum ngħidha ma' Alla SSTA. Skont ma nisma' naħseb. Skont ma naħseb inħoss
u skont ma nħoss naġixxi. Mela eżisti jekk irid nibdel l-emil tiegħi, irrid nisma' differenti. Ħafna drabi naħsbu lex il-ħaġa nafa se nagħmilha. Jiena m'għedtlikx għaliex ma għamiltix. Inti taħseb li għax in-nies tgħidilhom, wan taħseb li femuk, li ma femuk xejn. U taħseb li għax għedtilhom ħajamluha, magari, eżistijaj. Dak li hawn mill-moħħ irid jgħaddi mill-emozzjonijiet. U aħna nirreaġixxu għall-emozzjonijiet tagħna mhux għal dak li nafu. Jiena pereżempju nibża mill-wirdien, wara ma tagħmlu xi xejn għax ma narakomx aktar. Għanut li toqgħod tgħid li l-wirdien ma jagħmellek xejn, imma l-biża' l-emozzjoni tiegħi nara wirdien hawn naħrab. X'inti tagħmel? Għadni ma libtix issa, 44 sena u għadni iżni diversar fiha dil-ħaġa. Alla forja naf. Fil-moħħ tiegħi din imbirka wirdiena ma tagħmilli xejn. Imma hekk il-bniedem jiffunzjona. Li tisma' taħseb li taħseb tħoss u li tħoss taġixxi. U allura importanti eżistijaj aħna anka ma' Alla. Ma' Alla l-ewwel ma jrid jibda eżistijaj huwa li aħna nisimgħu. Fil-fatti, kieku kelli ngħidilkom fil-Bibja li huwa l-ikbar kmandament l-ewwel wieħed, niggarantilkom il-maġġoranza tagħkom ittu l-imħabba. Mentri l-ewwel kmandament li Alla jagħti l-poplu tiegħu mhuwiex li tħobb. Isimgħuh. Qiegħed fil-ktib ta' Deuteronomju kapitlu 6 verus 4-5. Isma' o Iżrael, Alla tagħna l-mulej huwa waħdu, ħobb mela l-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'saħħtek kollha. X'inhu l-ewwel ħaġa? Isma', imbagħad ħobb. Għaliex ma tistax tħobb jekk ma tismax. Illa jekk ma nisimgħux, ma nistgħu qatt naslu nħobbuh. Jekk ma nisimgħux il-xulxin fil-verità, ma naslu qatt li nħobbu l-xulxin. Fil-fatt waħda mill-iżbalji li nagħmlu meta niġġudikaw huwa ma nisimgħux. Anke aħna l-qassisin ta'. Mhux qed ngħid għalikom għal kulħadd anke fil-Knisja. Meta ma nismgħux l-istejjer tan-nies niġġudikawhom. Meta tismagħhom, tibda tara differenti l-affari. Għax mis-smieħ jibda kollox. Esistijaj. Ġesu għalinna per eżempju f'San Ġwan kapitlu 10, vers 27. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Melek aħna għandna relazzjoni ma' Ġesu bħala r-raj tagħna, irridu nisimgħu leħnu eżistijaj. Darb'oħra Ġesu qal minnu minn Alla jisma' dak li jgħid Alla. Jekk inti minn Alla miexi wara Ġesu Kristu, tisma' x'jgħid il-mulej fil-ħajja tiegħek. Darba San Pietru meta kulħadd kienet jitlaq il-Ġesu għaliex ħadd ma beda jifhem il-Ġesu. U Ġesu qallu l-Pietru Piet, tidux titilqu intom ukoll. Immaġina kieku tara n-nies neqsim mill-Knisja. U tmarat il-kappellanti l-kappellan, għara x'għamel, ħadd ma tiġi aktar il-Knisja. U jgħidlek tix titlaq int ukoll. Ġesu daqshekk kien cool, eżistijaj. Tix titlaq int ukoll qallu. Però Pietru x'qallu? Mulej għand min immorru, jekk nitlaq minn hawn fejn sejjer. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, kliemek għandi bżonn nisma'. L-oħrajn telqu ma rridux jisimgħu u lili qed tgħidli flok nibqa' tgħidli tlaq ukoll jekk trid. Ma Pietru kien jaf, jekk mhux ħanisma' lilek mulej, il-min se nisma' fil-ħajja tiegħi. San Pawl fil-Tratiju Rumani, kap 10 vers 17, jgħidilhom hekk illi nsara f'Ruma. Il-fidi ku kelli ngħidilkom il-fidi minn fejn tiġi. Ismgħu San Pawl x'jgħid. Il-fidi mela tiġi mis-smieħ. U mis-smieħ tax-xandir tal-kelma ta' Kristu. Jekk ma nismax il-kelma tal-Alla, għalhekk it-talb ta' smieħ. Jekk ma nistax nemmen. Għax il-fidi mhux nipprova nitqanqal ħanħoss xi ħaġa quddiem Alla, esistijaj. Il-fidi tiddependi mis-smieħ x'qed nisma'. Jekk ma nismax il-kelma tal-Alla, m'hemmx fidi, esistijaj. Jekk ma nisimgħux il-Ġesu se jiġrilna f'ħajjitna. Min ma jismax leħen Ġesu, mu speċjali fil-kelma tiegħu, noħolqu Alla kif naħsbu aħna. Taf kemm komuni din iktar milli taħsbu, forsi anke intom.
Min ma jismax il-leħen Kristu fil-kelma tiegħu, pereżempju jiġu nies jgħidulek, u Fader, inti taħseb li Alla. Ngħidu x'taħseb minn int qalbi. Min jien biex ngħid x'naħseb jien dwar Alla. Aħna l-insar għandna l-vantaġġ li Alla għalilna hux jaħseb dwaru nnifsu. Illum il-ġurnata għandna di riskju kbir, qed noħolqu Ġesu Kristu, qed noħolqu f'Alla, ngħidu li nemmnu f'Alla, però Alla li noħloq jien. Alla li nakkomoda kull ma jgħid, Alla li nibdlu biex ma nitbiddilx jien. Din komuna ħafna minn nies fil-Knisja qed ngħid. U l-mulej mhux kellin kemm jismani, jinxemm ma fejn mur il-Knisja. Ħloqt l-Alla kif tifhmu int. Min ma jismax il-kelma tal-Alla hekk jiraġuna. U dan huwa riskju kbir, u riskju li ħafna tħossuhom komdi fih. Għax jekk ma tismax leħen Ġesu, ħatoħloq Ġesu ieħor int. Jekk ma tismax leħen Kristu dwar iż-żwieġ u l-familja, ħatoħloq żwieġ u familja kif taħsibha int. Jekk ma tismax leħen Ġesu, tisma' biss dak li jaqbillek. Ma nafx hekk aġraltkom intom, nkunu onesti. Aġralek illi tibqa' ddur minn qassi sal-ieħor sakemm issib dak li jaqbel lilek. Imbagħad marant il-mara u raġel, għax kan ngħidlek x'qal li dun XYZ. Jagħtuhu parir minn counselor, dak għax ma daqx il-qampina tiegħek ma jogħġbokx. Kif sib xi ħadd daq il-qampina tiegħek li taħlef bih daka, ma mhux bil-fors qalek li rid tisma' u tibqa' tikkwotah. Illum is-soċjetà tagħna hekk ngħidu li populiżmu. In-nies jgħidilhom dak li jridu jisimgħu u jċabxbulek. Dik il-verità. Jgħidilhom li jridu jisimgħu, issa kiex tajba u ħażina, la jridu għatijilhom. Illum hekk nirraġunaw eżistijej, la jridu għatijilhom. Però nisrani ma jistax jimxi hekk. Għalhekk qed ngħidilkom it-talb ta' smieħ ipoġġina f'relazzjoni ma' Alla vera. Jekk mhux ħan nisimgħu il-mulej vera, ħan nisimgħu dak li qablinna. And let's face it, jiena magħkom. Mhux il-koll iridu nisimgħu li qablinna. Mhux dik il-verità. Il-koll iridu nisimgħu li qablinna. Li xi ħadd idoqlok qampina li ma toġbokx, ħajurtak, ħajdejqek, ħajrfislek il-kallu fil-ħajja. Imma dak iħobbok ta'. Dak, min jiskomodak. Min dejjem jagħmellek iż-żiżi waqt ma jgħidlek il-verità u jitħaq bik. Eżistijej. Jiena kont naħdem l-isptar u naħdem il-ħabs. U daw iż-żewġ realtajiet għenuni nirrifletti fuq sitwazzjoni li llum ħafna nies jgħidulek tiġġudikanix. Qatt smajtuha di? Tiġġudikanix. Immaġna ku kellek tmur l-isptar inti, il-casualty, meta kont Mater Dei konnu jibgħatu għalija ħafna l-casualty, jidħol xi ħadd ħażin, gravi, accident, wasal biex imut, etc. Immaġna tmur buġuħ imdemmi. U t-tabib joqgħod taħares lejkek, jgħidlek ja ħasra, miskin, kemm qed bati, ara ja ħasra dan, u joqgħod taħares lejkek. M'għandek xejn ta' biex ma tħossokx ħażin, m'għandek xejn. Ew qed tiżvina, m'għandek xejn. Hekk tridu. Naħseb trid jiġġudikak li int marid ħajfejqek. It-tabib jiġġudikak biex ifejqek. Però immaġinak issa xejn oħra. Kieku qiegħed il-qorti u l-imħallef wasal biex jagħta sentenza. Il-ġudizzju tiegħu tridu. Jekk int ħati ma tridux. Għax il-ġudizzju ta' mħallef jikkundannak. Il-ġudizzju ta' tabib ifejqek. U tant aħna rridu nkunu ġudikati minn tabib illi jekk tħossok marida. U t-tabib jgħidlek m'għandek xejn. Ejja morru nieħdu second opinion ta' minn xi ħadd ieħor. Għax ma laqatnix dan, ħanara l-ħor x'jaħseb. Għax jiena qed innofsniek, għal vori għalli m'għandi ġejda. Issa immaġina kejjed il-qorti. U l-imħallef jgħid li inti innoċenti. Però inti tafni int ħati. Tgħidlu tista' ssib li xi mħallef ieħor ħalli jsibni ħati. Ma nasibx tagħmel hekk. Għaliex qed ngħid dan? Għaliex aħna rridu nisimgħu il-leħen ta' min jiġġudikana biex ifejjaqna. Min jgħidilna l-verità. Mux min jgħidilna min jaqblinna, xi ħadd minna jieħu pjaċir jisma' jgħidlek għandek kanser, mhux ovvja ħadd ma jieħu pjaċir jismagħha. Imma minnu t-tabib li jħobbok, dak li jgħidlek li għandek kanser, jekk għandek kanser qalbi. Mhux joqgħod jaħbulek. Ġesu qalilna l-verità teħliskom. Aħna hekk aħna nies ta' Alla. X'leħen qed nisimgħu?
it-talb tagħna jrid ikun mulej jiena nixtieq nisma' leħnek. Anke jekk il-verità li ħatgħidli ħatferini, ħatweġġani, ħatiskomodani, imma l-verità rrid jiena. Illum nimxu bl-opinjoni. Int taħsibha kif trid, jien naħsibha kif irid, int għex bħajtek, jien ngħix bħajti, jien ma ndejqax lilek, int ma ndejqax lilek, and life goes on. Però bl-opinjoni ħadd ma jgħix flimkien, SSTA. Aħna l-insara il-verità nfittxu mhux l-opinjonijiet x'jaħsibha dak, x'jaħsibha l-ieħor u kif taħsibha l-oħra, ara jien xi interessani kif taħsibha int qalbi, min taħseb li int. Aħna naħsbu li aħna xi ħadd bina b'kollox id-drabi anke fil-Knisja. X'jaħseb Alla importanti jekk jiena nimxi warajh? Jekk jien disċiplu ta' Ġesu, mulej x'taħseb int? Issa x'naħseb jien relevanti. Quddiem il-verità kulħadd iċedi jrid teżisti. Nista' ndum nilletika x'inhi jissewwa. Jekk nieqaf nitlob u li nisma' SSTA, ħanisma' biss dak li jaqbel, ħanisma' l-gideb, ħanisma' l-qerq. Xi drabi nisma' l-profeti foloz. Profeta falz huwa dak illi fil-ħajja tagħna taf minnu l-profeta falz? Mhux li qgħod iħabbar il-futur ta'. Dak li ma jgħidlikx il-verità biex ma tħossokx ħażin. Dak il-profeta falz. Il-verità ma jgħidilekx li ma tħossokx ħażin. Ħatibqa' tħossok tajjeb. Issu kif tħossok l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja, mhux kif int fil-verità. Meta kont l-isptar jiena intqajt ma' nies illi kienu jkunu morda u ma jħossux li huma morda. Qatt ma smajtu b'xi ħadd imur jieħu X-ray f'daru għax għandu dar juġu u kombinazzjoni fl-X-ray jisibulu xi ħaġa fl-istonku għax qabdu l-X-ray machine, qatt smajtu b'dal każijiet. Tmur għal ħaġa u jsibulek oħra, laqat ma ħassejta fuqek. Billi ma ħassejtix fuqek ma jfisix ma kienx fuqek. Fil-ħajja mhux kif tħossok kif int. Ħudu dal-virus li għandna bħalissa l-coronavirus COVID-19. Uħut minn għandhom il-virus asymptomatic jgħidulu. Ma tħoss xejn, ma tħoss sintomi. Ma jfisix li m'għandek xejn, imma jista' jkun għandek ma tħossux. Smajtuhom dal-affarijiet? Mela mhux kif tħossok qalbi. Tista' vera tħossok tajjeb u tkun vera ħażin. Aħna li rridu nfittxu leħel il-mulej fit-talb, irridu l-verità u mhux il-ħass. Però tafu kemm irridu naqtaw fuq din għax qed nitilgħu f'kultura u ġenerazzjoni ta' feeling good, dak l-importanti, u li ħadd ma jġielna nħossna ħażin. Aħna li mixjin wara Ġesu, kif inħossuna importanti wkoll. Però kif aħna huwa importanti iktar minn kif inħossni, għax il-verità rid infittex. Il-bniedem li jitlob bil-mod il-mod min jintaqa' malla, min fit-talb tiegħu jagħmel esperjenza vera ta' Ġesu, il-gideb, l-opinjoni, il-ħass, xjejt kulħadd isir kollu irrelevanti. Il-bniedem li jitlob u jfittex il-vuċi tal-Alla f'qalbu titla' biss mulej x'inhi l-verità. X'inhi l-verità dwari? Urini jien min jien, mhux jien min naħseb li jien. Għax aħna l-koll naħsbu li aħna ħafna ħjar milli aħna. Inti taħseb li inti kalm, ħajpoġġu fil-moment li qabżu ilek u tkun taf kemm inti kalm qalbi. Mhux taħseb li int. Dun George kien jgħid fil-prova kollox u liedi. U dik il-verità, għax il-qaddisin il-verità jridu. Mhux l-importanti kif jaħsbu dwari. L-importanti li aħna nidru li aħna koppja vera tajbin tal-Knisja qaddisin. Mbagħad imorru d-daru snaxjaten. Imma basta nidru tajjeb ta' qudiem l-oħrajn. U għal-kirjanza u għal-wiċċ l-oħrajn u nanqek u poġġi ħdejk, u mbagħad id-dara l-ħares tarana tgħidaw l-istess koppja li kienu Knisja. Għax kif nidru l-importanti SSTA. Il-bniedem li jitlob vera daw it-tip ta' maskri, daw it-tip ta' affarijiet li mhumiex verità jibdew idejquh. Għax meta nitolbu nsiru nistalla, dis-superfiċjalità tibda dardrek, tibda tqallek, tibqa' ddejqek. Jekk għadek tħobba, saqsi lilek innifsek fejn qiegħed fir-relazzjoni tiegħek mal-Alla. Ġesu qalilna jiena triq, verità u ħajja. Jekk tinfittex il-nisma' leħen Ġesu, jiena rid nisma' il-leħen tal-verità fil-ħajja tiegħi. Jekk ma nismax leħen Ġesu, jien ħanisma' leħen il-weġat. Leħen il-weġat.
dik ir-rabja li tqum kull darba li niftakar li narak, dik il-weġa li forsi ilha snin hemmhekk, forsi qabel ma żżewwiġna ilha hemmhekk. Dik ir-rabja, dik il-weġa hemm titla minn żmien għal ieħor, donnok l-indannat, invażat, ħadd ma jista' jkellmek. U dejjem tgħid dak li tisma' fl-emozzjonijiet tiegħek, dir-rabja. Ma tismax leħen Alla, tisma' leħen il-weġa teżisti. Jekk ma tismax leħen Ġesu xi drabi tisma' skit li jkisser. Meta naqgħu fil-muta, xi ġimagħtejn, 3 ġimgħat jew iktar, ngħixu flimkien muti, isna l-mumi, isna ċ-ċimiterju. U dak is-skiet li nkollu tisma' dak is-silenzju li jkissrek. Se jkisser dawn l-ħna kollha eżistijej. Jekk mhux se nisma' leħen Ġesu fit-talb, ħanibqa' nisma' dik il-leħen illi jgħidli xi ħadd għax int minn tajba l xejn. Għaxara huk, għaxara oħtok, għaxara l-oħrajn, għaxara ġenituri oħrajn. Nibqa' nisma' leħen it-tfal li jikkundannawni għax ma noġbhomx f'kollox. Nibqa' nisma' leħen żewġi li jikkundannani u jgħid li jiena minn tajba l xejn għax ma nagħmilx l-affarijiet kif iridhom hu. Bħalli qallu kif iridhom huma l-affarijiet dejjem tajbin. U dejjem hu għandu dritta u għandu tajjeb, Nisma' dal-lilna nibqa'. Sejjeħ lisna minn dan kollu. It-talb eżistijej mhux xi ħaġa maġika. Jekk ir-relazzjoni tagħna malla ma tidħolx f'dan, jien ħanibqa' skjav ta' dawn l-ħna. U l-bniedem ta' Alla, d-disċiplu ta' Ġesu Kristu, aħna niġu l-Knisja biex nisimgħu leħnu, nisimgħu l-kelma tiegħu f'kull quddiesa biex tilliberana minn dawn l-ħna. Għax kif noħorġu minn hawnhekk mit-telf leħen jiġi f'moħħok u ħaġa ta' skantament li tisma' hekk tinsieħ u li tisma' fuq il-medja, television u fir-rabja fuq il-weġġat jeħel miegħek. Il-verità ma lajn insewa, il-gidba u l-ġieħ donnu jibqgħu mwaħħlin magħna fil-ħajja. U għalhekk irdu nitolbu ta' spiss biex nerġu nisimgħu mill-ġdid leħen Ġesu. U nixtieq nipproponilkom eżistijej li leħen il-mulej insibuh b'mod ċar u żgur fil-Bibja, fil-kelma tiegħu. L-insara tal-bidu ma kienx imorru l-Knisja. Għax il-Knisja kienet id-dar. Id-dar kienet il-Knisja. Per eżempju nsibu f'San Pawl meta jikteb il-Korintin isellem koppja miż-żewġin jisimhom Aquila u Priska, issemmux għalihom għax vera strambi dawn l-ismijiet, imma dak iż-żmien hekk kienu. U jgħidulhom hekk: insellmulkom ħafna fil-mulej Aquila u Priska u l-Knisja li tiltaqa' f'darkom. Il-Knisja fil-bidu ma kellix tempi u bażiliċi u binjiet bħal dana. L-ewwel insara kienu jiltaqgħu fil-familja. L-ewwel artal tafu x'kien il-mejda tal-ikel. L-ewwel insara kienu jinġabru fl-imkien id-dar, jitolbu hemmhekk, jaqsmu l-Ewkaristija hemmhekk, jaqsmu l-kalma tal-hemmhekk u mbagħad jiklu fl-imkien hemmhekk. Hekk kienet fil-bidu tal-Knisja. Il-Knisja kienet id-dar f'dan is-sens. Illum il-ġurnata anke fi żmien tal-pandemija kemm għandna bżonn niskopru anke id-dar bħala il-post tal-komunità, tal-Knisja fejn fl-imkien bħala familja, bħala koppji nissumu l-kelma tal-Alla. U jiena nixtieq nissuġġerilkom oħolqu ambjent id-dar ta' talb daqsxejn. Mhux qed ngħidilkom il-Knisja id-dar għamlu qasa Knisja bil-binità, bid-Damasku statwi kull imkien xejn minn dan. Id-dar ħalluha dar. Però lkolkom rokna id-dar fejn għandek ġbija ta' Ġesu, ġbija ta' Omna Marija, il-Bibja miftuħa. Il-Bibja mhix posta fi librerija, mhix kelma ta' bniedem, hija kelma ta' Alla. Ixel xema qudiema sinjal tal-preżenza tal-Alla fid-dar, dar jagħmilna familji nsara. Jekk ma tkomx Bibja eżisti murbik il-vażun li għandek id-dar u xtri waħda. Għamel x'tagħmel. Jankek tisraq, mbagħad ejja naħfirlek il-ħabsin, tigwedax. Imma għamel xi ħaġa, isni jkollok il-Bibja d-dar. Fikas tisraq kappillar li terranġa. Imma ara li għandkom. Ġifieri, ejjew nkunu onesti, kemm minnkom, tollux idejkom, imma kemm minnkom qatt ftaħtu l-Bibja u tlabtu biha. Intom personalment. Ftaħtu l-kelma tal-Alla u qrajta u tlabt biha jien. Sfortunatament iktar nitolbu bis-santi. U ħantikom santa x'm'għandi xejn kontra. Però l-kelma tal-Alla li hija importanti ħafna iktar eżistijej, kemm minna jiftħuha. Jista' jkun mhux it-tortakom.
Issa jkun it-tortana, il-qassasin. Li ma nlimnikomx titolbu b'dak il-mod. Li m'għandix il-paċenza noqogħdu magħkom u nitolbu b'dan il-mod. Xi drabi għandkom opportunità u ma toħduhiex ukoll biex ngħidu kollox. Però f'din għandna ftit mea kulpa aħna. Però llum il-ġurnata sistej ma nistgħux inkunu nsara irrealizzaw li aħna ngħixu f'kultura f'Malta u f'Għawdex illi mhumiex Kattoliċi. L-idea Malta u Għawdex insara insewa. Gone are the days, bye bye, iftħu għajnejkom, beraħ. Aħna ma ngħixux f'pajjiż nisrani. ċara di? Donna mhix ċara, skom ċassi. Aħna ma ngħixux f'pajjiż nisrani. Forget it, insewa. Dan billi joqgħod ikollna l-qudies fil-tuħ tal-Parlament u ġuramenti fil-qrati fuq il-kurċifissi. Kieku jiena kollox innexxi. Ġuramenti folos bil-kurċifiss, b'min qed ngħaddu żmien. B'min qed kontu l-qorti intom, għad xi ħadd jgħixed kontrik u biss il-kurċifiss. Di Malta nisranija u għalduna. SSTA. Aħna nsara ta' kultura li għandna, nagħmlu l-festi, nagħmlu mit-telf ħaġa, l-kultura tagħna hija nisranija. Slaleb kull imkien u Alla ħares inneħħu xi salib minn x'imkien għax nipprotestaw. Imma mbagħad il-liġijiet tagħna ġuramenti folos fuq il-kurċifissi u le dawk iriduhom jibqgħu għaddejjin. Għax dak li huwa sugu, le dawk ħanibdluh, iċ-ċuċat inħallu. Illum f'soċjetà bħal tagħna illi il-Kristjanità tmermret, tbażwret SSTA. Illum l-insara tal-lum m'għandhomx aktar l-appoġġ tal-kultura li kulħadd jimbuttak għas-sewwa, kulħadd jimbuttak għat-tajjeb. Ma nafx intom, ma jiena nitħallat ma' diversi nies, inti taħseb illum jekk fil-weekend tmur taqleba ma' dik u ma' l-oħra u għamilna trisim, ġifieri nkunu tlieta konna x'naqsmu s-siswalent fil-imkien u mur l-għada fil-ħodu fuq ix-xogħol. U ngħidilhom dawn l-affarijiet jgħiduli xaru każa x'għamilt. Jgħiduli orini fejn ġibta di, ħanara l-mobile, orini l-internet, ħalli weekend ġejni proponi għal-mara. Hekk jgħidulek qalbi. Tess mhux ħejdulek muritlok mur qudies il-ħadd. Kultura spieħ dik li l-verità. Ftu għajnejna, ma qodx neġu ġobozza. F'dan kollu, se jżomna. Biex qed ngħidlkom dan l ġudizzju fuq ħadd, assolutament. Però aħna nsara f'din it-tip ta' realtà. Se jżommok. Xi santa? Ġiel qaddisin ta' xi statwa? Ħażommok, dik se żommok. Leħen Kristu vera, in-naċ li jisimgħu leħni, il-kelma li għandna bżonna mill-ġdid. SSTA. Li jiena ħajti qed nibniha fuq is-sod. Għax nisma' leħen Ġesu fil-kelma tiegħu. U allura nipproponilkom illi titgħallmu, titħarġu. Xi drabi SSTA meta tiġu għandna s-saċerdoti, x'tiġu għandna tagħmlu? X'inhi l-iktar ħaġa illi titolbu minn għandna? Meta kien l-aħħar darba li mort għand is-saċerdot li taf inti u qed lu Fader għallimni nitlob. Ku kellek tpoġġi fil-miżin, kemm il-darba qedlu għallimni nitlob. U kemm il-darba qedlu ejni għandi problema, naħseb law xaqleb, ejni għandi problema. Mentri talb li ħajżom l-SSTA, il-problema ħajibqaw, ħbib. Il-problemi jmutu 3 ijiem warajk, għax ħajibqaw. Il-problemi bħal Gloria, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal, dejjem ta' dejjem ammen. Issolvi ħaġa tinqal oħra, tfiq minn marda u tmut boħra, il-ħajja ki. Dak li se jżomna huwa l-intimità mal-mulej, bħalma bejnietkom se jżomkom. Mhux l-intimità żomkom kif edna l-bieraħ, il-problemi jiġu jgħaddu. Solvejt ħaġa tinqal oħra. Jekk ħajjitna ddur madwar il-problemi, jaqta' ħajja. Iżbuħija, il-problemi huwa parti minn ħajtek, mhux ħajtek. Ir-relazzjoni hija ħajtek. L-istess ma' Ġesu. Ir-relazzjoni tagħna miegħu, il-leħen tiegħu, mhux il-problemi. Aħna xi batna ntalla? Il-problemi? Kif jgħidu t-Taljani quando non posso più ricorrere al buon Gesù. Meta ma nistax iktar mmur lejn Alla. Importax li jaċċettana dejjem. Però, come on, għandna bżonn livell iktar għoli ta' ħajja nisranija llum il-ġurnata. Livell personali, intimu, jekk jiena qed niskopri dan Kristu f'ħajti bis-serjetà. Jekk hemm relazzjoni ta' mħabba miegħu, jekk nemmen f'dan Alla li jħobbni, irrid nisma' leħn. U allura d-dar noħolqu dal-ambjent u nipproponilkom li meta tmorru tixtru jew tisirqu dil-Bibja se tagħmlu,
nitlobkom 5 affarijiet. Aqraw biċċa kuljum. Illum hawn ħafna modi, tista' twittex il-qari tal-qudis fuq l-internet. Tista' tixtri ktieb €2 fix-xahar, ħafna? Għamel sar oħra jekk fil-każ ejja ta' €2 ma lajt għaddi biex tixtriha. Ġifieri, u ssib il-qari ta' kuljum. Li kuljum tista' taqra silta żgħira mill-kelma, aqrawha flimkien. SSTA. Aqrawha flimkien, poġġu bil-qiegħda, ejja naqraw, ippruvaw bdew għall-qudies ta' nhar ta' Ħadd. Għandna l-messalini xi ħaġa. Tgħoddi l-Vanġelu tal-Ħadd, għax ma naqrawx qabel ma niġu l-Knisja u mhux nisimgħu fil-Knisja. U netta niġu hawn nkunu ġa smajna l-kelma biex hawn nifhmu aħjar. Aqra silta flimkien, int bħala koppja. It-tieni ħaġa, meta taqra, ara xi jolqtok, għax għalhekk ikellimna, dik il-kelma laqtitni, tippruvax tifhem kollox, għax Alla mhux il-moħħok ikellem, Alla jkellem il-qalbek. U Alla ma jagħtikx kollox, Alla jagħtik dak li għandek bżonn issa. Issa. Nofs ta' kelma jagħtik, mhux ħajtik sentenza. Għax il-mulej jafek ibni binti. Il-mulej jaf x'għandek bżonn. Mela aqra, it-tieni isma' fil-qalb tiegħek għalfejn tolqotni dil-kelma. Imbagħad tistgħu taqsmuha bejnietkom, x'laqtek int, x'laqat lili. Għalfejn tolqotna dil-kelma. X'qed jipprova jgħidilna Ġesu b'dil-kelma fil-ħajja tagħna? F'liema erja ta' ħajti, ta' ħajjitna, ta' żwieġ tagħna għandna bżonn dil-kelma li qegħdin nisimgħu. Mela aqra, isma', aqsam, tkellem ma' Ġesu. Kellmu fuq li jgħidlek, relazzjoni mhux hekk. Aħna l-Alla nkellmu fuq li kellimnaw. Ju ngħidulu biss one way. Dejjem x'għandna x'ngħidu aħna. Meta nisma' l-kelma li tolqotni, mbagħad inkellmu dwarha. U ħafna drabi mulej jekk il-kelma kienet tgħidli aħfer. Se ngħidlek, ngħidlek jiena m'għandix ħabtit naħfer Ġesu, għax il-maħfra diffiċli għalija, dak tal. Però tini l-għajnuna tiegħek għax bil-qawwa tiegħek nasal. Dak li m'iniex kapaċi nagħmel mulej int kapaċi tagħmlu. Alla ħajkelmek u jpoġġi subajh fuq il-feriti tiegħek, qalbi. Il-kelma lil mulej jatina mhux jiena għaddej minn Maltempana u jgħidli għax ħollu lulu taf kemm hemm kruż tajjeb u kellek tmur. Grazzi. Il-mulej ħajkelmek fuqek, fuq ħajtek, fuq ħajti. U jridik nitkellmu miegħu fuqek. U l-aħħar ħaġa hija li nobdu l-kelma. Dak li Alla jgħidilna nagħmluh, il-Madonna x'qalet it-tixtakana. Għamlu kull ma jgħidilkom hu, mhux għamlu sa fejn tifhmu, mhux għamlu sa fejn tistu, mhux għamlu sa fejn jaqblilkom, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Dis-sena l-Papa tagħna San Giuseppe bħala figura. San Giuseppe huwa eżempju ċar ta' kif jitlob dan il-mod. Isimgħu darba silta minnhom. Meta telqu slat Maġi, meta telqu deranġlu tal-mulej f'ħolma l-Giuseppe u qallu ħu miegħek it-tifel l-ommu waħrab lejn Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jiena x'Erodi se jfittex it-tifel biex joqtlu. Giuseppe qam, ħammijaw lit-tifel u lill-ommu bil-lejl u telaq lejn Eġittu u baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi. Sema l-kelma li ġiet fil-ħolm u bdija bil-lejl, mhix ċajta. Tasbu kienet faċli, daw faċli nirrakkontaw maħna daw l-istejjer tal-Vanġelu. Jiena kont l-Eġittu, kont qed nipriedka, nsifer ta' spiss nipriedka barra Malta. U kont l-Eġittu, ġifieri tista' timmaġinak inti? Hekk immaġinajtu, tqum bil-lejl bil-mixi jew bil-ħmara x'għandek u titlaq. Faċli tgħidha. Tobdi bil-lejl, tisma' mill-kelma talla bil-lejl. Mhux binar, mhux biss il-lejl dan il-lejl ta' il-lejl meta jiena ma nħoxxi għalik qalbi. Dik il-verità. Għax l-emozzjonijiet daqqan fuq daqqan misfel. Ma nħoxxi għalik bil-lejl, il-lejl tal-emozzjonijiet. Imma l-kelma talla tgħidli biex nibqa' miegħek. U nobdi bil-lejl meta ma nħoxxejn. Għaddejl mill-lejl li ma nistax nara għax irrabjata xweġġajtni, għax irrabjata mik. Ma l-kelma talla bil-lejl tgħidli aħfer u nobdija mhux għax għandi qabtit nagħmilha u għax nifhem li għandi nagħmilha. Però fl-aħħar mill-aħħar jmorru lura l-eżempju tat-tabib. Jiena qabel ix-xewqa tiegħi kienet li nsir tabib għalhekk inġib dawn l-eżempji. Kont qed bdejt nistudja għalhekk. Inti meta t-tabib itik il-mediċina, inti tifhem il-mediċina kif taħdem?
ħodha fuq li jgħidlek. Tifhem eżattament il-kimika kif taħdem fik. Ħodha fuq li jgħidlek. Il-mediċina billi t-tabib jordna jgħidlek ma tfejqekx qalbi. Taf meta tfejqek, meta tobdiħ, meta toħodha. Mur ixtri l-mediċina u ħallija fuq il-komodina toħodha qatt u nara tfejqekx. Mhux li taf il-mediċina, mhux li taf il-kelma talla, mhux li taf x'għandek tagħmel u ssewwa li tagħmlu hemm qiegħed il-fejqan, hemm tara l-frott. L-ilma meta tbiddel fl-inbit fit-tiġ ta' kana, sakemm qagħdu hekk bikwietom jisimgħu il-Ġesu, Ġesu qallhom imlew il-ġerar bl-ilma. Wow, Ġesu qalilna nimlew il-ġerar bl-ilma. Daqshekk ħajsiru nbit qalbi. Għamilha. Mbagħad tara għax mort l-eżerċizzju taf xi smajt bla bla bla. Daqshekk saġi moħra kollox tinsew. Niggarantilkom ma tiftikrux ħaġa ma li qedtilkom. Jibqa' biss dak li tagħmlu fil-ħajja, dik il-verità. Dak li għat il-frott, meta l-kelma nobduha, namluha, SSTA. Tiftakru meta Ġesu lil Pietru qallu itfaxxi b'kanna l-oħra wara li jagħmel lejl jistat. Ma ħsibx li kellu aptit. Kieku ma tafaħiex, ma kienx jaqbad l-ħuta. Kieku għalli jidrom, isma' Ġesu qalli biex titfaxxi b'kanna l-oħra. Dan li jagħmel mirakli hekk qalli, obdi, għax bekk ħajġri l-miraklu. ħafna drabi aħna rridu nitolbu għal grazzi, minn aħna ma rridu nagħmlu xejn, nini. SSTA. Alla mhux magician, ma jiġix jagħmlilna entertainment fil-ħajja tagħna. Fl-ubbidjenza hemm sigrit kbir lejn il-kelma tal-Alla, mo speċjali meta jien, meta m'għandix aptit. U realizzaw li biex titlob dan il-mod SSTA u tisma' l-kelma ta' Ġesu, meta tiġi biex titlob id-dar, fi żwieġ, fil-familja, ftakar, ħin għat-talb m'għandikx. ċara? Dik il-verità. Ħin għat-talb m'għandikx. Meta jkollna ħafna x'namlu taf ix l-ewwel ħaġa li ntajru it-talb. Ħin għat-talb m'għandikx. Il-ħin tittamlu biex titlob, min tista' ssibu? Tittamlu. Tieni ħaġa, meta tagħmel ħin tat-talb, kollox jinqala dak il-ħin. Dak il-ħin il-borma ftakart, dak il-ħin ftakart li għandek il-affarijiet fil-maċin, dak il-ħin jibdew ġejħsibiet kollha xi tittamel fuq ix-xogħol, dak il-ħin it-tfal jibdew jeqirdu, dak il-ħin iċempel il-mobile, dak il-ħin il-bib ta' barra, il-ħin li titlob kollox jaqala. SSTA, pruvaw u taraw. Hekk jiġri, mankabilment. U tibda ta' qalbek u tgħid mela forget it, ma nagħmel xejn. U l-importanti li aħna nippreparaw da xejn ftit. Jina jekk ikolli appuntament importanti ma' xi ħadd, jekk ikollok appuntament mal-konsulent, jinqala x'inqala, jina ħanidikom dil ħaġa Alla ħares qatta. Kieku it-tabib jgħidlek isma' għandek kanser, titmur għall-kimo. Tgħidlu hekk kara, tgħidlu dott jiena tant għandix nagħmel, illi m'għandix jien biex immur. Taħsbu nagħmlu hekk? Imma kif meta nimirdu, mhux kollox jibqa'. Daqqa waħda ma jiġux l-anġli jsajrulek l-ikel, mhux hekk? Imma kif nirranġaw meta nimirdu? Tiskanta. Dak kien jibmittidejh, l-oħor jagħmel xi ħaġa, nirranġaw il-pjanijiet tagħna. Għaliex? Għax nemmen fil-bżonn li għandi nieħu l-kura. Għax nemmen ix-xogħol ma tbiddilx. L-impenji hemmhekk baqgħu imma issa rranġajthom. Għax dak huwa bżonn li mur għand it-tabib issa. Meta nemmnu li t-talb huwa bżonn już daqshekk, nibdew nitolbu. Sakemm ma nħoss dal-bżonn ma nitlobx, ma nħoss it-talb bis-serjetà. Darba kien hemm wieħed ġuvnott li marant xi ħadd espert fil-ħajja tat-talb, qallu fader għallimni nitlob. U dan ħadu ħdej vaska bl-ilma. Qabadlu rasu, tefaw fl-ilma, hemmhekk u ħallihem u dak jagħtu l-oħor iktar hemm isfel. Sakemm qata' nifsu jgħid u ħarġu u kważi ħepp għall-fader. Għallu jgħam mux titlob ġejt nejlek biex tallimni, mela toddos l rasi jem. Għallu għallimtek titlobu. Għallu xieġifiri. Għallu meta tħoss il-bżon li titlob, daqs kem ħassejt il-bżon ta' nifsem taħt, un-bat tibda titlob. Jekk nħossu l-bżon ta' Alla u dini għal-ikbar gwaj,
li ħafna minna għandhom il-ġurnati sistijaj. Aħna għandna ħafna nistajbin fis-soċjetà tagħna li ma jħossux il-bżonn ta' Alla. Nistajbin, ma jmurx joqogħdu jibanaf jagħmlu, però ma jħossux il-bżonn ta' Alla. Tibda titlob meta tħoss dan il-bżonn bis-serjetà sistijaj. Li ma tħoss il-bżonn hija ħaġa tajba. Wieħed mis-sintomi tal-coronavirus huwa li titlef it-toma. Jekk titlef it-toma u titlef l-aptit tal-ikel, taħseb li ħaġa tajba? Ikun hawn xi 4-3 iffissati fuq id-dieta jgħidu aħjar ma qabad niġduh. Ma nqgħodx nistragilija, ġitni tajba. Taħseb li hija tajba qalbi. Li ma jkollokx ġuħ hija tajba? Jekk tiraġuna ħażin iva tibda tara tajba. Għax illum xi drabi jekk il-ħażin sar tajjeb u tajjeb sar ħażin, anke f'dawn l-affarijiet. Irrid inħoss il-bżonn. Tiskandalizzawx ruħkom. Aħjar persuna tidaj li tħoss il-bżonn ta' Alla minn xi ħadd li ma jidajx u ma jħoss il-bżonn ta' Alla. Għax xi drabi dnub jitfana fir-ġdejn Ġesu, però meta ħossuna komdi tajbin mingħajr il-bżonn ta' Alla, persuna li m'għandix aptit, kif tqajmilha l-aptit? Di waħda mill-problemi serji tal-lum fejn tidħol ħajja spiritwali. Bridna. Issa ovvjament intom xekk għax kieku intom xa. Però irridu nipproteġu u neħdu ħsieb is-saħħa spiritwali. Nixtieqkom bis-serjetà kieku tinsew kollox f'dawn l-eżerċizzi u tiddeċidu li titolbu flimkien bħala koppja, flimkien eżistijaj ma' tfal. Kif tistgħu fiċ-ċirkostanzi intamlu dik it-tikka effert iktar, li titħeġġu ftit aktar. Aħna l-insara dik hija l-qawwa tagħna ta'. Aħna l-insara dan u l-wajer tagħna, l-qawwa tagħna huwa Alla, ħbib tiegħi. Ħafna drabi jekk għandek problema titlob, imma il-problema li ma titlobx tagħmel. Meta nisimgħu il-kelma, ħansemmalkom ftit kliem li hemm fil-Bibja. Li kieku dawn jibdew jinżlu f'ħajjitna u taraw il-qawwa tal-kelma t'Alla anke fi żminijiet qiebsa kemm tista' tgħinna. Pereżempju, f'Iżajija, la tibżax għax jiena miegħek. La titħassibx għax Alla tiegħek jien. Jiena nwettqek, jiena ngħinek, inwiżnek bil-leminija rebbieħa tiegħi. Fil-Bibja tafu kemm il-darba tinstab l-kelma la tibżax għax jiena miegħek. Tafuha żgur. Jew jekk le tkafuha issa. 365 darba. Jekk toddhom fil-Bibja, donnom darba kuljum Alla rrid jgħidilna la tibżax. Kemm għandna bżonn eżistijaj, kemm ngħaddu minn ċirkustanzi ta' biża' u tieħi l-qalb. Jekk mhux ħadd tisma' dil-kelma fi żwieġ tiegħek, tibżax, jiena miegħek. Anke meta tħossok waħdek. Pereżempju kelm oħra sabiħa f'Ġeremija, arawni se nagħlqilhom il-ġerħa, indowwihom, infejjaqhom, nurihom il-kotra ta' sliem għal dejjem. Jiena nbiddel ix-xorti tagħhom u nibnihom bħalma kienu fil-bidu. Innaddafhom mill-ħażen kollu tagħhom li bih offendewni u naħfrilhom b'nubietom kollha li bihom offendewni u qamu kontrija. Kemm sabiħa. Mu speċjali meta tkun affiċċta u dnibt id-dar. Dnibt kontra martek, żewġek u lidek kontra Alla u tmur taqra il-kelma naħfrilhom b'nubietom kollha li bihom offendewni. X'ma tinżillikx balzmu. Jekk ma tismax dil-kelma, mhux il-kelma tal-kundanna ħa tisma'. Il-kelma tal-ġudizzju fuqek. Il-kuxjenza li tkissrek minn ġewwa se jilliberak mill-leħen li jikkundannak jekk mhux il-leħen tal-maħfra fl-intimità tagħna mal-Alla fit-talb. It-talb ta' smigħ. Issa daw ħaniġri bihom malajr. Ħalli nagħlqu mas-sija. Forma oħra ta' talb bħala nsara aħna hija jgħidulu it-talb ta' lamentazzjoni biex naqtawha fil-qasir huwa tgergir li toqgħod tgerger malla
Uħut minnkom forsi ma tkom bżonn inkellminkom dwarha di. Li tgerger malla, tafu li fil-Bibbja dak talb tajjeb ukoll? Ħan naqralkom ftit minn dan it-talb li nsibu fil-Bibbja ta' fis-Salmi. Mulej jisma' t-talba tiegħi, ħatasal għandek lajta tiegħi, taħbix wiċċek minni f'jum idwejjaq, ressaq widintek lejja, meta nsejjaħlek fittex weġibni. Darb'oħra, Sidi ġifieri intu Alla, sar l-għadu tiegħi qed inħossok kontrija mulej. Għaliex mulej intek imbiet? Għaliex tinħeba waqt il-bżonn? Dan hu t-talb fil-Bibbja ta' li aħna xi drabi nħossuna tgħidu ma' mulej fejn int? Qed nitolbok, fejn int? Dik hija talba binti, ibqa' tlobha. Salm ieħor isimgħu xejn. Mulej għal dejjem se tinsini. Għax issa xbajt nitolbok. Donnu minn ma jitlobx kollox ħadd imurru tajjeb. U għax nitlob kollox imur nisberx. Għal dejjem se tinsini. Kemm se ddum taħbi wiċċek minni? Kemm se ndum b'qalbi mtaqtaq, bl-imrar kuljum f'qalbi? Kemm se jdum jintrefa l-għadu fuqi? Kemm se jdumu jiġġagbinawni u jinqisni l-blaħ? Il-Bibbja titlob. Għax it-talbu reali. Wara li tisma' Alla x'għandu jgħidlek, Alla jisma' lilek x'għandek tgħidlu u dak li hemm f'qalbek fil-verità. Darb'oħra Salm ieħor jgħid, ħenna lija mulej għax inħossni mifni. Fejjaqni għaliex imfarrak, ruħi mħawda l-aħħar, mulej kemm se ddum ma tismani. Salm ieħor jgħid, infnejt bit-tnejjid tiegħi, kull lejl nibki fuq friexi, bidmuħ inxarrab sotti, għajnejja bil-biki tarqu nfnew minħabba l-edewwa tiegħi. Xi drabi kemm ġenituri tagħmlu lili tibku fuq uliedkom? Jew fuq xulxin meta jibda jberraq fi żwieġ. Tibki. Mhux bil-fors tibki bid-dmuħ, għax xi drabi tant tkun muġu għalqas id-dmuħ ma joħroġ minn ġewwa fik, imma ġor bikja fil-qalb tiegħek. Tgħidlu mulej kemm ħandum nibki jiena u int ma tismanix meta qed nitolbok. Dan huwa t-talb li talab Ġesu. Fil-ġimgħa kbira Ġesu x'talab? Alla tiegħi x'daqtni. Però dan it-talb, dan il-gar Alla, għalina l-insara ma jagħmilniex ħati ma nemnux, għax tant nemmen falla li nitolbu b'dan il-mod. Tantu hekk li Ġesu din it-talba Alla tiegħi x'tlaqtni kif jibdilha? Missier fidejk jinerħi ruħi. Li nafdaħ. U allura dan it-talb ta' tgergir irid jispiċċa dejjem fiduċja. Il-fiduċja f'Alla tiegħi hija l-bażi ta' relazzjoni. Hija l-bażi tal-intimità. Immaġina kieku jiena ngħidlek li nħobbok u ma nafdakx. Xi żwiċċu? Ngħixu flimkien ma nafdawx il-xulxin. X'relazzjoni mingħajr fiduċja? Immaġina jiena ngħid nemmen f'dak it-tabib, imbagħad meta nimrat ma mmurx għandu għax ma nafdaħx. X'iswa li ngħid nemmen f'Alla, imma mbagħad ma nafdaħx. Teħdux qata? In-nisrani li jemmen f'Alla u ma jabdax f'Alla jidaj. Ħafna minna nidaw, mhux bil-ħaq, u mbagħad insemmu l-Alla. Hija d-dawa tal-li ma nafdax l-Alla għaliex? Għaliex nagħmel ħaq minn Alla li mhux ta' min jafdak. Niġġudikak mulej li mhux ta' min jafdak. Nemmen fik imma ma nafdakx. San Ġagbu jgħid ix-xjaten jemmnu f'Alla. Ġifieri jekk temmen f'Alla anke xietan jemmen. Jiena tqajt miegħu f'eżorċiżmi li ġili għamilt eżisti. Imma xietan ma jafdax. Il-Alla ma jafdax. Li tgħid li temmen fil-kredu kull nhar ta' ħadd, imbagħad fid-diffikultajiet tal-ħajta kuljum il-mulej ma tafdax. Fejn il-fidi tiegħek? X'qallu Ġesu l-Bartilmew? Il-fidi tiegħek fejqitek, dil-fiduċja li inti għandek. Mhux kemm temmen, kemm tafda. Eżistijej. Meta Ġesu għalilna siru bħal tfal żgħar, x'rid jgħidilna? It-tfal żgħar x'inhu l-ikbar ħaġa sabiħa dwarhom? Li jafdaw. Jafdawk totalment. It-tfal iż-żgħar. Għalhekk għalilna siru tfal żgħar, afdawni. Però xi drabi il-problema tagħna fli nafdaw l-Alla hija id-batija li ngħaddu minnha, il-ħażen, id-batija tal-bniedem ġust
li l-innoċenti jibati u min jagħmel ħażen donnu dejjem ixejjer bandira bajda jibqa' dej. Donnu min jagħmel it-tajjeb jaqlaħħa u min jagħmel ħażin jirnexxi. U tgħidlu mulej fejn int f'dan kollu? Kif nista' nafdak? Id-tbatija tqajmilna din mistoqsija SSTA. Fejn il-qawwa talla qudiem is-sofferenza tal-bniedem? Santu s-sin jgħid il-qawwa talla mhijiex dejjem illi Alla jżomm il-ħażen milli jiġri. Imma l-qawwa talla tidher fil-li mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. Dan hu Alla. Mis-salib ta' Kristu ħareġ il-qawmien, mit-tbatija tiegħu ħarġet il-fidwa tagħna. Mis-salib joħroġ il-ħajja. Inti qatt kilt chicken? Naħseb xi kiltu chicken intom jew xi majjal. Xi ħadd minnkom kiel chicken ħajja? Le, chicken mejta tagħmlek ħaj, majjal mejjed jagħmlek ħaj, żimel mejjed jagħmlek ħaj, kos mill-mewt toħroġ il-ħajja. Dik il-loġika tan-natura u tal-fidi. Alla mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. Din il-fidi tagħna li minn kull ħażen li jista' jkun hemm fi żwieġ, f'uliedek, fis-soċjetà ta' madwarna, fil-Knisja, jiena nibqa' nafda f'Alla u nitlob għaliex nemmen li Alla jekk ma żammx il-ħażen li jiġri kapaċi joħroġ it-tajjeb mill-ħażen kollu. Jiena tqajt ma' ġuvni satanista li konverta, tafu fejn konverta? Waqt il-Black Mass. Kien qiegħed jikkalpesta l-Ewkaristija, dak il-ħin għadda ħsieb minn moħħu jgħid hekk. Jien qed nagħmillu dan kollu u hu ma għamilli xejn. U konverta dak il-ħin. Tista' temmen Alla fejn jista' jsibek? Tista' temmen Ġesu talab għal Pietru, taqblu miegħi? Hello? Talab għal Pietru. Mhux xorta ċaħdu Pietru? X'talab jagħmel Ġesu mela? Tattal tal-ibent Alla. Ġeb għax titlob int u wliedek jibqgħu jħawdu? Ma jfhmuni. Ħa nitkellem biex niftehmu. Jekk it-talb ta' Ġesu ma kienx qawwi biżejjed li ma żammx il-Pietru milli jidneb, kien qawwi biżejjed biex iġibu lura mid-dnub tiegħu. Għalhekk nibqgħu nitolbu. Għaliex Alla mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. Mhux dejjem bit-talb tagħna l-mulej iżomm ċerta ħażen li kieku aħna nżommuh, imma kapaċi jġib lura il-persuni SSTA. It-tielet talb huwa t-tifħir l-Alla. Kemm għandna bżonn nkunu poplu li jfaħħar l-Alla mhux nidaw nżebilħu l-Alla. Infaħruh, meta nfaħru l-Alla x'nagħmlu? Naqalgħu ħarsitna mill-problemi u npoġġuhom fuqu. Pietru meta mexa fuq l-ilma x'għamel? Għala ħarstu mill-maltemp u poġġih fuq Ġesu u mexa. Meta aħna nfaħru l-Alla fil-problemi, naqalgħu ħarsitna mill-problemi npoġġuhom fuqu. Anke tħossok iblaħ, tfaħħar il-mulej fid-tbatija, imma taqla ħarstek mid-tbatija u tpoġġija fuqu u qalbek tinfetaħ xi tbatija tal-qalek qalbek. Fl-iktar żmien jibes faħru l-Alla. Il-martri tal-bidu nsara kienu jmorru għal-martirju, ifaħru l-mulej taħsibhom spisjati, kienu l-iktar nies liberi. SSTA. Imbagħad għandna t-talb tas-silenzju. It-talb li mmur quddiem Ġesu sagramentatu niskot. Fi-skiet. Is-skiet huwa l-ikbar intimità. Jiena nittama li intom meta tinħabbu ma tbaxxbxux il-ħin kollu. Meta tħannaq persuna tbusa, meta kellek relazzjoni intimita sessuali. Kemm hu sabiħ is-skiet f'dawk il-mumenti. Il-kliem iħassar iż-żbuħija tal-intimità xi drabi. Mentri t-intimità hija sabiħa daqskemm hija siekta. Daqskemm kapaċi nħares lejk u ma ngħid xejn u meta jnejna jiltaqgħu jitkellmu. Daqskemm kapaċi nagħnqek u nbusek u ma nkellmekx għaliex l-qlub tagħna ltaqgħu flimkien. Il-kliem iħassar ċerti mumenti ta' intimità. Hekk it-talb ta' skiet. Hemm skiet li jeqret imma hemm skiet li huwa mimli li ma tgħid xejn u tgħid ħafna. U fl-aħħar hemm it-talb tal-grazzi. Darba Ġesu fejja 10, wieħed minnhom ma ringrazzjah. Wieħed biss ġie. Kemm għandna bżonn insisti li aħna l-mulej nitalmu li jdulu grazzi. Nitolbu għal tant grazzi bl-interċessjoni ta' qaddisin, imorru pellegrinaġġi. U l-mulej jdulu grazzi minn qabel ma tqalgħu il-grazzja. Jdulu thank you minn qabel. Għax hekk turuh li tafdawh. Hekk turuh li temnu fih.
Hekk turuh li intom ċerti. Jekk tittaqla grazzja, il-mulej jgħidlu grazzi minn qabel mhux wara taqlaħħa. Għax hekk turi li temmen fih u tafdaħ. Qabel ma titilqu nixtieqkom intom toħorġu jieħdu santa eżistijaj ta' patri tagħna f'mitfama ta' Qdusija f'Għawdex, forsi smajtu bih fra Baskal kien miżebbuġ mitfun għandna l-Kabuċċini r-Rabat. Dan il-patri, dan il-brother eżistijaj ma kien saċerdot, kien iqum jitlob 5 darbit kuljum bil-lejl quddiem Ġesu sakramentat. 5 darbit kuljum bil-lejl jikser l-irqat biex iqum jitlob. Kien jitlob ta' spiss Rużarju, però kien jitlob ta' spiss quddiem Ġesu sakramentat. Nixtieq nippreżentulkom bħala mudell sempliċi ta' persuna ta' talb eżistijaj li meta miet nofsaw dex marra tal-funeral tiegħu. Bib tiegħi, għadhom in-nies jiġu jitolbu fuq il-qabar tiegħu, tkun lejna l-Kabuċċini il-triq li tagħti għal Marsalforn, ir-Rabat, għandna l-kunvent, tistgħu tmorru titolbu fuq il-qabar tiegħu. Tant nies għadhom morru jitolbu hemmhekk u jaqgħu tant grazzi wkoll. Għandna bżonn ikollna daw l-immaġni ta' persuni li huma talla li jfakruna fit-talb hemm il-qawwa tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Il-lejl tajjeb kunu berkin itolbu xulxin. Narakom għada.